F'dar il-Mistrieħ fil-Furjana sar xogħol ta' rinnovar b'investiment ta' 190,000 euro. Din l-ewwel fażi ta' tisbieħ u titjib iffukat fuq l-aktar parti li tintuża mill-istaff biex ikunu jistgħu joffru servizz lill-residenti. U issa x-xogħlijiet f'din id-dar ser ikomplu fuq solari oħra. Dan tħabbar waqt żjara li jagħmel il-Ministru għall-Anzjani Ġewwed Jenabela. Fost ix-xogħlijiet li saru kien hemm tibdil fil-kċina, alarm ġdid ta' nirien u titjib fis-sistema tal-arja kondizzjonata. Bdejna propju bil-area li l-iktar tiġi użata mill-istaff, mill-ħaddiema li jieħdu ssieb l-anzjani tagħna. Dan jirrifletti il-viżjoni holistika tagħna li jekk aħna rridu nimmeljoraw il-kundizzjoni tal-anzjani tagħna, rridu nagħmlu l-almu tagħna biex inkunu ċerti li min jieħu ħsiebhom ikun trattat tajjeb ukoll. Il-kap eżekuttiv tal-anzjanità attiva u l-kura fil-komunità Renzo De Gabriele qal il x-xogħol kollu mistenni jkun lest sal-bidu tas-sena d-dieħla. Spjega kif ix-xogħol li qed isir f'dar il-Mistrieħ huwa wieħed minn kullana ta' proġetti li qed isir fid-djar tal-anzjani tal-Gvern. Dan jiġi fi sfond globali ta' djar tal-Gvern fejn qegħdin nagħmlu l-inizjattivi. Ġifieri kif wieħed jaf ukoll id-dar tal-imsida pereżempju magħluqa totalment għaliex ħaterġa' tinbena mill-ġdid. Il-mosta il-ħsieb u l-pjanijiet qegħdin jinħadmu fuq dan il-livell ukoll. Il-imtarfa għadna kif għamilna wkoll ċentru tal-anzjanità tad-demenzja fih, ġifieri hemm sensiela ta' inizjattivi fid-djar kollha tal-Gvern biex ovvjament intejbu s-servizzi għall-istandards li huma meħtieġa llum.